L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Minħabba f'Sion ma nedix, minħabba f'Ġerusalemm ma niskotx, sa ma tfittx bħal dija l-ġustizzja tagħha, tħeġġeġ bħal torċa is-salvazzjoni tagħha. Il-ġustizzja tiegħek qatt jaraw għall-ġnus, u s-sebħ tiegħek jaraw ħislaten kollha. B'isem ġdid qatt isejħulek, isem li qatt jażlu fomm il-mulej. Qatt tkun kuruna ta' ġmiel fit il-mulej u d-diadema ta' sultan fit Alla tiegħek. Ma jgħidulekx aktar l-abbandonata, lanqas lill-artek l-imħarbta. Lilek qatt isejħulek għax qattifija u lill-artek qatt jgħidula għarusa. Għax laxqa tal-mulej fik u artek qatt titarras. Palma arus jitarras xebba, hekk jitarsek il-bennej tiegħek. U bħalma l-arus jitaxxaq barustu, hekk jitaxxaq bik Alla tiegħek. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida. Għannu lil-mulej fl-art kollha. Għannu lil-mulej birku ismu. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Ħabbru minn juma l-ieħor is-salvazzjoni tiegħu. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Għatu lil-mulej familji tal-popli, għatu lil-mulej sebħu qawwa, għatu lil-mulej is-sebħ ta' ismu. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. Inxteħtu qudiem il-mulej b'tiżjin qaddis, tredu quddiemu nies kollha tal-art, ejdu fost il-ġnus il-mulej isaltan u jiġġudika il-popli bis-sewwa. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tal-mulej. It-tiena qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostol il-Korintin. Ħuti, hemm diversi doni, imma l-istess wieħed u l-Ispirtu. Hemm diversi ministeri, imma l-istess wieħed u l-mulej. Hemm diversi ħidmiet, imma l-istess Alla li jaħdem kollox f'kulħadd. Lil kull wieħed tingħata ir-rivelazzjoni tal-Ispirtu għal ġid ta' kulħadd. Lil wieħed kliem l-erf mill-istess Spirtu, lil ieħor il-kelma tas-sapjenza mill-istess Spirtu, lil ieħor il-fidi mill-istess Spirtu, lil ieħor id-don tal-fejqan mill-istess Spirtu, lil ieħor is-seta tal-mirakli, lil ieħor id-don tal-profezija, lil ieħor id-don tal-għażla tal-ispirti, lil ieħor diversi ilsna, lil ieħor it-tifsir tal-ilsna. Dan kollu jaħdmu l-istess Spirtu wieħed li jqassam lil kull wieħed kif jogħġbu. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien sar tieġ f'Kana tal-Galilija u Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tieġ u wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed inbit, Ġesu qaltlu ma għandhomx inbit. U Ġesu qalilha x'hemm bejni u bejnek, mara? Is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet lill-qaddejja, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm siġġarar tal-ħaġar imqiegħda hemm
għar-rit tal-purifikazzjoni tal-lut, kull waħda minnhom tasa xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal lill-qaddejja: imlew il-ġarar bl-ilma, u dawk imlewhom sax-xifer. Imbagħad qalilhom: issa ħudu minnu u nawluh lil dak li qiegħed jieħu il-mejda. Huma marru jagħtuhulu. U daq l-ilma mibdul f'inbit, u billi ma kienx jaf imnejn ġie, għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-arus qallu: kulħadd l-inbit it-tajjeb iservi l-ewwel, meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Imminti l-inbit it-tajjeb erfajtu sa issa. Dan li għamel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Bih wera il-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu emmnu fih. Il-kelma tal-Mulej.